F'jum lejt il-kbir nifirħu bil-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Fil-kapitlu 28 ta' San Mattew, l-anġlu jgħidilhom hekk lin-nisa li mażżerri tal-ewwel jum marru ħdejn il-qabar. Tibżgħu xejn, għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn, għaliex qam kif kien qal. Ejje waraw il-post fejn kien qiegħed. Morru malajr għajdu lid-dixxipli tiegħu qam mill-imwiet. Din hija t-taħbir li Ġesu permezz tal-anġli jafda lin-nisa. In-nisa fi żmien Ġesu ma kinux l-aqwa xhieda, imma Ġesu jagħżel li l-aqwa aħbar tal-fidi tagħna tingħata lil dawn in-nisa li b'fedeltà kbira ħabbew il-Ġesu anke meta ma pretendewx li ltaqgħu miegħu imma riedu jonoraw il-korp tiegħu mejjed. Huma marru biex jiltaqgħu miegħu mejjed, ġisem mitlub fil-qabar. Imma sabu qabar vojt. L-anġlu jagħtihom l-aqwa aħbar tal-fidi tagħna. Qam mhux qiegħed hawn. Qam mill-imwiet. Illum niċċelebraw il-bażi tal-fidi tagħna. San Pawl apostlu missilna jgħidilna kieku Ġesu Kristu ma qamx firħa hi il-fidi tagħna. Ejjew niġġeddu f'din il-fidi u nitolbu li aħna nkunu xhieda tal-qawmien ta' Ġesu bil-paċi li konna fil-qalb tagħna.